Wara li l-Gazzetta l-Mument svelat li l-Kummissarju għall-Qdiet Volontarji Anthony Abella Medici qed jinvestiga l-grupp Occupy Justice, dalgħodu ħarġet l-aħbar li fundatriċi tal-grupp irriżenjat dan ħabritu istess permezz ta' messaġġ fuq il-medja soċjali. Il-Kummissarju tal-Qdiet Volontarji qed jinvestiga l-Occupy Justice sabiex jistabbilixxi għaliex għaqda li tgħid li volontarja mhijiex reġistrata uffiċjalment u qed tiġbor somm kbar ta' eluf ta' euro f'donazzjonijiet u x'qed isir b'dawn il-flus. Nifmu li dak li jrid jistabilixxi l-Kummissarju Abella Medici u trasparenza fl-operat ta' din l-aqda kif ukoll għaliex din mhix tagħmel pubbliċi l-kontijiet tagħha. Kif ilim li għaddew li xi ħadd li uża l-isem ta' Erika Mizzi ċirkolat email li fiha żvelat dettalji sensittivi mill-qalba ta' Occupy Justice li titmexxa minn Mart il-blogger Manuel Delija. Il-persuna qalet li ex-attivista ta' Occupy Justice. Issa fiż-żvilupp ieħor dalgħodu Mart Manuel Delija ħabbret li rriżenjat minn mal-grupp.